Minn post mitluq u żdingat, razzett abbandonat għal iktar minn 30 sena nbidel f'ċentru edukattiv għall-istudenti li jattendu l-kulleġġ Marija Reġina fil-Mosta. Fil-fatt minn Settembru li ġej, ir-razzett silqa fih l-istudenti tal-agribusiness. Suġġett vokazzjonali li ġie introdott fil-Kurrikulu Nazzjonali s-sena li għaddiet u li bħal kwalunkwe suġġett ieħor iwassal għal ċertifikazzjoni tal-Metzek jew aħjar O-level. Mawan News l-uffiċjal ewlieni tal-Agrikultura Mark Tajla fisser kif ir-razzett ma nbidilx f'sempliċement klassi bil-bankijiet iżda huwa żona fejn fl-aktar ambjent naturali it-tagħlim huwa bbażat fuq il-prattika. Qed joffri l-faċilitajiet kollha li hemm fis-sillabu tal-agribusiness illi huwa t-tkabbir tal-pjanti, it-trobbija tal-fniek kif ukoll it-trobbija tal-ħut. Għandna kollox armat bħalissa u għandna wkoll 3 tmimieli fejn mis-sena d-dieħla ħajbdew jintużaw ukoll mill-istudenti biex ikabbru l-prodotti tagħhom biex ikunu jistgħu jġibu l-kwalifika meħtieġa tal-agribusiness. Apparti l-faċilitajiet imsemmija r-razzett huwa mdawwar berin u ambjent mill-isbaħ li jkomplu jżewqu l-esperjenza edukattiva tal-istudenti inkluż dawk b'diżabilità. Fl-istess waqt il-ġibjuni jilqgħu l-ilma li jintuża fil-kulleġġ u bekk jassiguraw li r-razzett huwa wieħed sostenibbli. Dan kollu b'investiment ta' 350,000 euro mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Investiment li minnu se jibbenefikaw ukoll ir-raħħala tal-madwar wara li d-daħla l-għelieqi saret aktar aċċessibbli.